Fl-ewwel 4 xhur tas-sena, id-deficit tal-Fond Konsolidat tal-Gvern naqas b'31 miljun u 100,000 euro meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. Jikkonferma dan l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li jinnota kif id-dħul rikorrenti żdied b'14 miljun u 300,000 euro u n-nefqa totali niżlet b'16 miljun u 800,000 euro meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet, jiġifieri bejn Jannar u April. Dan jindika wkoll kif fl-ewwel 4 xhur tas-sena id-dħul mit-taxxa ta' dħul ralu għal żieda 43 miljun u 500,000 euro, flimkien mat-taxxa tal-bol li żdiedet bi kważi 27 miljun euro. Żidiet li jirriflettu r-rata għolja u tkabbir ta' impjiegi rreġistrati fl-aħħar żmien. Flimkien ma' dawn ġew reġistrati żidiet f'aspetti oħra fosthom liċenzji, dazju u VAT, xi ħaġa li tkompli tikkonferma tkabbir riċenti tal-ekonomija Maltija. Tul l-istess perjodu, l-ispiża rikorrenti żdiedet bi 48 miljun u 100,000 euro, bir-raġunijiet ewlenija ikunu kontribuzzjonijiet għall-entitajiet tal-Gvern. Dan għalkemm meta mqabbel ma' tbassir tal-Ministeru tal-Finanzi l-ispiża rikorrenti kienet iktar baxxa. Dwar din l-istatistika, il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna innota bi pjaċir kif il-finanzi tal-Gvern għall-ewwel 4 xhur tas-sena jinsabu tajjeb hekk kif mistennija minn dak previst.